Il-Prim Ministru Robert Abela mhux se jkeċċi lill-Ministri Clayton Bartolo u Clint Camilleri mill-Kabinet. Kien Robert Abela stess li ddikjara dan waqt intervista li saritlu mit-Times of Malta brabta mal-iskandlu li faqqa fl-aħħar jiem kif Mart Clayton Bartolo ħadet l-eluf ta' euro għal konsulenza fantasma. Fil-każ tar-responsabbiltajiet ministerjali tal-Clayton Bartolo u ta' Clint Camilleri diġà kummentajt illi ċ-ċirkostanzi kollha tal-każ ma jimmeritawx illi huma ma jkomplux iwettqu dmirijiet ministerjali tagħhom. Dan fil-waqt li inkredibilment baqa' jgħid li huwa tkun ġust u konsistenti meta mistoqsi fuq Justine Caruana. Kien ukoll il-Prim Ministru stess li kkonferma li Amanda Muscat fl-ebda ħin ma ħadmet ta' konsulenta, imma sempliċement ħadmet ta' segretarja privata. U l-ilment ġie milquh biss inkwantu minn segretarja privata eventwalment kienet ingħatat il-kariga ta' konsulenti. Però l-impjeg ta' U għalhekk, skont Abela stess, Amanda Muscat ma serqitx 70,000 euro, imma serqet 16,000 euro. Id-diskrepanza mhix ta' 68,000 hija ta' 16,000 euro li naturalment issa naslu għall-istadju parlamentari tal-Kumitat u qed irid jitħadded dwar dak il-punt ukoll. Dan fil-waqt li baqa' jinħeba wara l-Kumitat Parlamentari. Sorry biżejjed ġifieri. Il-Kumitat għall-ħarsin tal-Standards fil-kajja pubblika issa se jkollu r-responsabbiltà li l-ewwel jiddeċiedi iwettaq xi rapport, jadotta xi rapport, u mbagħad irid jiddeċiedi wkoll jekk hux se jieħu xi miżura addizzjonali għax jista' jadotta r-rapport u jaqaf hemmhekk. Naħa tal-Gvern għandha maġġoranza hemmhekk fil-Kumitat. Le għandek żball għandek żball għax għandek żewġ membri parlamentari min-naħa tal-Gvern, żewġ membri parlamentari casting vote tal-Speaker. tal-Oppożizzjoni u l-casting vote tal-Speaker. Maġġoranza tal-Gvern. Le. Il-Prim Ministru kien mistoqsi wkoll dwar kif il-budget ma offriġ viżjoni fit-tul bir-risposta tkun mill-ġdid ibbażata fuq in-numri u mhux fuq il-kwalità. L-ekonomija. U r-risposta għal kull miżura pożittiva li rnexxilna nagħmlu fil-budget hija l-ekonomija. Illi rnexxilna nirdupjaw. Dan fil-waqt li ħareġ iktar evidenti kemm Robert Abela ma jafx li ma nixeċ ekonomiċi ġodda ħoloq dan il-Gvern. L-investiment li għamilna fl-ST Microelectronics proġett IPCI, Important Project of Common European Interest. Fej konna f'taqbida ma' pajjiżi barranin minn se jirbħu, proġett li jaħdem maġġorment fuq l-automation, dak mhuwiex investiment ġdid ukoll, niċeċ tradizzjonali kellna u tal-jibnihom dak il-settur tal-farmaceutika, is-settur tal-IT, is-settur tas-servizzi finanzjarji. Li kienu jeżistu. Intant Robert Abela me referenza wkoll għall-Viżjoni 2050 li ma viżjoni saret mill-barranin u mingħajr il-konsultazzjoni tal-esperti Maltin. Huwa dokument li ngaġġajna ditta internazzjonali sabiex tassistina fih u hija ditta illi diġà għamlet it-twettiq ta' dan ix-xogħol għal pajjiżi oħrajn, jiġifieri l-viżjoni nazzjonali li qed tagħmel għal pajjiżna hija waħda li għamlitha għal pajjiżi oħrajn ukoll. Abela tkellem ukoll dwar l-iżvilupp kontroversjali ta' Villa Rosa. Żvilupp li wassal biex moviment graffiti flimkien ma' diversi jaqdiet oħra kif ukoll residenti minn San Ġiljan, Iswieqi u Pembroke jinżlu jipprotestaw fit-toroq. Però skont Abela ħajkun ta' gwadanna l-poplu kollu. Jiġifieri d-diskussjoni hemmhekk tkun ukoll jekk il-pajjiż iridx jimxi lejn dan il-prodott turistiku li huwa wieħed ta' kwalità f'żona turistika, tajjeb illi ngħid li hija żona diġà turistika. U l-iżviluppatur se jgawdi iktar imma. L-iżviluppatur se jkun qed jagħmel investiment illi naturalment dak l-investiment irid ikun qiegħed jagħmel irid ikun wieħed illi jrendi. Turija ċara ta' Prim Ministru li huwa maqtuħ mir-realtà u li mhux qed jisma' l-karba tal-poplu.